F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Sera tajba minna uftet joħor ser jibda prime time tal-lejla. Lejla ser l-ospita lil Francesca Xerri Rizzo, ex Xandara, rajnija tippreżenta numru ta' programmi fuq dan l-istazzjoni. L-lum il-ġurnata Francesca hija professjonista tal-estetika, waħda mill-ikbar żmijiet li għandna fil-Gżejjer Maltin. Fil-fatt il-professjoni tal-estetika u x-xar hija professjoni komuni għal ħafna membri tal-familja ta' Francesca. Jekk nitkellmu fuq l-ewwel passi ta' Francesca fid-dinja tax-xandir, Francesca tirrakkuntanna kif Gloria Mizzi kienet il-persuna li inspirata u tant tata pariri sewja. Ħalli ntaqa' ma' Francesca minn hawn u ftit ta' sekondi oħra x'Prime Time jibda issa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. Flexis Fortify, għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Is-sena tat-tajba u nilqakom għal Prime Time kif jaqbżu 8 eżatt inkun qiegħed nistennikom biex illaqakom mal-mistiedna tiegħi. Fil-fatt il-mistiedna tiegħi hija l-kbira fost tliet aħwa ta' 24 sena biss. Bdiet tmexxi n-negozju tal-familja u darba tawa parir li għal kull biċċa xogħol televiżiva huwa essenzjali li jkollok ftit frifet fl-istonku. Nilqa' miegħi lil Francesca Xerri Rizzo. Hello Francesca. Kif int? Tajba ħafna. Grazzi tal-li aċċettajt l-istedina. Għandek ħafna frifet illum. Iva, ta' Veru? ħafna. U le, m'għandekx għalfejn. Ħalla ek ma Nelly, dil-kelba tiegħi, jara Fran. Hello Nelly. Hello Nelly. Toħġa li toħdix personali l-moħħa biex torqod għax dal-ħin. Dal-ħin Huwa il-ħin tagħha, il-ħin tagħha. Fran, għandi bżonn ftit dettalji biex nirreġistrak. Mela le. Isem ikun jom? Francesca Rizzo. Francesca Rizzo. Data ta' twelid. 4/10/74. Melux iċ-ċelebrajt, mela? Mela, 48. Happy belated. Thank you. Fejn inti mwilda, Fran? Il-Blues, San Ġiljan. San Ġiljan. Residenti. Kappara. Kappara. Professjoni. Estetista. Estetista. Fran, fakkarni, Gloria Mizzi. Kienet taħdem mal-papa jew l-papa kien jaħdem ma' Gloria? Le, mela. Il-papa kien jaħdem għalija. Il-papa kien jaħdem għal Gloria. Imma Gloria ħbiba tal-familja. Ħafna. Gloria kella l-ewwel ħwienet tal-hairdressing ta' Slima, Ġenes. U kien diġà jaħdem f'xi lukandi oħra, kien jaħdem il-Perluna u f'xi postijiet oħra. U marret għalih, xi headhunted him ġifieri, u daħlitu jaħdem magħha. U kien ġriket l-ewwel post. Ma nafx hekk għandix l-informazzjoni korretta, imma qaluli li l-libsa tal-mamudija tiegħek kienet biċċa xogħol ta' Gloria. Eżatt. Ġifieri ħabiba tal-familja. Ħafna. Gloria kienet waħda minn dawk il-persuni fost l-oħrajn li tawk ħafna pariri hekk sewja fil-bidu meta bdejt ix-xogħol tiegħek fix-xandir. Għanellek, peress dejjem kienet f'ħajti, naħseb u dak iż-żmien kienet tagħmel dak il-programm Mara Ideali u kienet tagħmel ħafna programmi fuq it-television. Naħseb kienet waħda minn tal-ewwel li inspiratni. Ma' Josette Hamilton, ovvjament, kien hemm oħrajn ovvjament li gwidawni along the way ukoll, Rejat Soppardi, John Bandi, ġifieri jekk nibda nsemmi ma naqafx imma dawn huma li ikoni f'ħajti li enuni ħafna. Fran, għandi fil-Mazzejra għalik, li ħajqabdek ħafna nostalġija. Ħanaraw fl-imkien kif niġu lura mbagħad ikkummenta li naqra fuq dak li nkunu rajna. Bikkenix ta'? U le, mista tibki. Kod niżajra. Kemm kellek żmien, Fran? Ma xamlu li hemm ċoċari u x'mistija. Jien naħseb kienu l-aħħar tan-90s jiena. Madonna x'mistija. Naħseb innaf hemmhekk ilu lejlu, mamma mija. Naħseb jien naf kelli naħseb xi 22 sena. Fran, aħna nfittxu fl-arkivi. Kellna xi ħadd li jaħdem fl-arkivi, għalilna Francesca darba waqt messaġġ promozzjonali nail polish stage kemm tankwiet. X'kien ġralek? Ma jiena dejjem nobot nagħmel monologues, fim ġifieri ħaġa ta' waħdi verni dejjem ma kien promotional advert u kien ta' xi make-up u kien hemm stand tal-make-up
U fost l-oħrajn tittamel minuta titkellem waħdek, dal-nail polish waqan kisser nisar fuq saqajja u titibqa' drittax live kien. Ġir ma tistax pereżempju tajt il-lallu ħankompli nerġa' nirrepetija, live u titibqa' hekk jisa ma ġara xejn, se ma waqalek xejn, jisek mhux qed tħossi ħġieġ taħt idejk, għaw taħt saqajk. M'hemmx tagħmel, fajt li jiġru. Fran, ta' 24 sena biss, bdejt mexxi n-negozju tal-familja. Negozju ta' hairdressing, estetika. 24 sena ta' Wieħed mill-ikbar negozji li kienu fil-Gżejjer Maltin. Il-klijentela kienet reputabbli ħafna u mill-iktar influenti. Il-fatt li l-isem kien kbir, il-klijentela kienu influenti, kien jikkrea aktar pressjoni fuq persuna ta' 24 sena jew le? Ħana jillek le, għax bid-differenza li kien ħafna lejaltà. Aħna naħseb meta kien immexxi mid-dadi il-ħanut, dejjem kien immexxi b'rispett u lejaltà mill-klijenti u vice versa. Allora ħafna minnhom kellhom dik l-imħabba lej il-papa tiegħi, allora rridu jgħinuni. Jiena hekk ħassejtni anyway, ġifieri ix-xogħol qatt ma kien xogħol. Jiena xogħol li dejjem ħabbejtu ħafna u trabbejt fih. Jiena salon, pereżempju, meta kon żgħira kelli jiena f'sentejn 3 snin, konna ngħixu fin-naħa ta' wara tas-salon fejn u salon issa. Allora kien qisu parti mid-dar taf kif ġifieri kċina l-bedrooms kollha viċini. Extension tad-dar, letteralment. Allora dan nies jiena niftakar pereżempju mill-affarijiet tgħidli Gloria dar minnhom poġġejt fuqha u kien l-accident fuqha, fim? Ġifieri affarijiet li għadha tirrathom jirrakkontawli. Josette pereżempju Hamilton kont il-flower girl tagħha fit-tit. Ġifieri kont involuta dejjem f'ħajthom daw dejjem kbirt magħhom dan nies. Allura l-klijenti mbagħad saru ħbieb iż-żewġu kellhom it-tfal tagħhom saru klijenti tiegħi, taf kif ġifieri issa qiegħda f'dak il-fażi li għandi l-klijenti qed jiżewġu tfal u qed ikollhom il-babies huma, fimt? Ġifieri it's a family affair ħafna tagħna. Flexis Fortify fih doża qawwija ta' collagen li jistimula r-riġenerazzjoni tal-qarquċa fil-ġogi biex inkun nista' niċċaqla iktar faċilment u nkompli bir-rutina tiegħi. Apparti il-Flexis Fortify, għandi spiżjar issib prodotti oħra Flexis, Flexis Capsules fil-forma ta' pilloli u Flexis Plus għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. Fran, meta kellek 18-il sena biss, tlaqt lejn Ingilterra biex tkompli tistudja. Hekk kif tirrakkonta l-esperjenza ta' tfajla ta' 18-il sena li letteralment telqet mid-dar ma rettejx ar-rasa l-Ingilterra? Dak iż-żmien għax jissa ilu, sewa dak kien way back early 90s. Kien nies nasfu ħirġa minn ġogaġġa, għax ovvjament hawnhekk Malta protetti ħafna taf kif il-ġenituri tagħna dejjem fuqna. Ta' waħda ġejt Londra. Pajjiż cosmopolitan ħafna, kulturi differenti, ġifieri fl-ewwel post li qatt niftakar kien ġewwa YMCA. U kelli kulturi diversi minn Mali, minn Etjopja, minn Kenja, minn Svizzera, minn Spanja, Taljani, minn kullum kienu. Fem ġifieri inti multicultural kienet anki tidħol fil-kċina x'inti kollok il-bedroom pereżempju qed tgħix ma' persuna waħda. Imma mbagħad tidħol fil-kċina għandek 6, ġifieri għandek 6 cuisines differenti. Opinjonijiet differenti, kulturi, reliġjon differenti. Fran, Alf il-papa kien jinkoraġġik ħafna biex tmur l-Ingilterra, però l-mama ma kienx. Il-mama kienet ikkoraġġini, imma l-mamma tiegħi ovvjament kienet tibża dak iż-żmien. Bħal kull mami oħra. Eżatti, jiena l-mammi tagħna il-pedestal tal-familja għandi ngħid, fimtina l-mammi hija il-persuna, il-point of reference tiegħi meta jekk xi ħaġa ta' ferħu, jekk xi ħaġa ta' dwejja miskina dejjem lila nkellem l-ewwel. Imma għax kienet isa anke meta kont għadni żgħira, Bianca hemm 8 snin bejn u bejn Bianca u bejn Alan hemm 14. Allora jisni dejjem konna aktar taf kif viċini anki bħala matura tkun kbira isa ħossib il-loħtok, ħossib il-ħuk, taf kif allura kellna dik ċertu relazzjoni. Bkiet ħafna u niftakarni jina tila l-escalator tal-aeroport kantala dik I'm leaving on a jet plane u għon ċejrila u jina ċejrila. Imma tkun għadek zaħira, tkun immatura, xak najnat kem kont ma nafxej, kem kont immatura. Għax mbagħad vera missjajta ġejt homesick, fim, ġifieri. Ma tagħmilx taħdem fuq cruise liner le, Fran? Iva, mbagħad mort taħdem wara li l-estate il-course. L-istess kumpanija kellhom
miet ta' cruise liners, franchises, Steiner, u kont mort naħdem fuqhom. Kont, ifimni, kont vera Il-ħajja fuq cruise fortunata. liner. Kif tirrakkonta? Sabiħa ħafna, ħanajlek, taħdem ħafna il-ġranet li inti tkun għad siġ, bir tkun edha għaddejja minn pajis għal pajis, emmek il-ġranet twal ħafna u taħdem ħafna. Imma mbagħad meta inti tkun in port, u mbagħad għandek it-time off tiegħek, fimt? Ġifieri, imma kienet sabiħa ħafna u jisu kull jum tkun ġo pajis differenti, konna samna l-oċean, morna Caribbean, North and South Africa, North and South America, fimt ġej postijiet li naħseb ftit minnhom qatt ma ħanerġa' mur, ftit minnhom forsi terġa' tarhom imma. U professjonalment nimmaġina skills anki networking, sales. Networking immense. Għal dak iż-żmien kienu l-Ingliżi immerġaw mal-Amerikani allura bħala marketing kien qawwi ħafna, kien very, very pushy. Kienu jgħalmuna pereżempju ċertu frażijiet li għandna ngħidu kif għandna npoġġuhom. It was a structured marketing plan għal 23 years ago taf kif kienet avvanzata ħafna. Literalment formazzjoni iktar minn Iva. xejn. Imma fl-istess ħin kont l-unika Maltija fuq il-vapur, ħadd ma jafek. You need to make a name for yourself, taf kif, tkun għandek żgħira wkoll, taf kif, imma qatt ma kelli problemi ikoll nagħmel ħbieb ġifieri għax jiena jgħidu li minn ta' żgħira kont nitkellem anke mal-mera. Ġifieri qatt ma kelli problemi. Ma kulħadd ukoll anke jekk anke l-lingwa jekk ma nifhimx il-lingwa minn hawn minn hemm bej sign language u bej mossa u bejn oħra niftihem. Fim ġifieri dik kienet tajba ħafna, imma kienet esperjenza sabiħa. Fran, jien naħseb li għandu x'jaqsam naqra mal-istilla li twilit taħta jiena wkoll il-Libra. Nieħa, Għax il-Libra meta għamilna naqra riċerka sibna li n-nisa Libra ma jiġġudikawx u jaraw dejjem l-aħqwa u l-aħjar f'kulħadd. Naħseb dik veru. Minn dejjem, veru. Jien għamilt ħafna homework fuq in-nifsi, ġifieri fuq self-empowerment u speċi biex jiena ntejjeb li l-nifsi dejjem anki bħala mindset, pozitività. Ġifieri parti minna kienet, għax inti ħadd li ħassemmi li pereżempju l-Nirvana. Nirvana kienet tgħid inti happy clappy. Mhux għax happy clappy, għax jiena dejjem nipprova nara l-aħjar. L-aħjar. Kont tallimt li fil-ħajja you can become bitter or you can become better. U jien dejjem għażilt il-better. Veru, fil-ħajja dejjem għandek żewġ għażliet. Ġifieri dejjem għandek għażla. Fran, ħamorru waqfa żejra ta' reklami. Kif niġu lura ħanitkellmu ħafna dwar Nirvana, li sfortunatament tilfet il-battalja kontra l-kanċer 7 snin jew 8 snin ilu. 9 snin. 9 snin, 9 October għalqet 9 years. Wow, intom kontu best of friends. Iva, minn dik kien 17-il sena. U rrid nisma' xi naqgħu ċuċċati li kontu tagħmlu tajjeb, ħamorru għal waqfa żejra ta' reklami. Flexis Fortify fih doża qawwija ta' collagen li jistimula r-reġenerazzjoni tal-qarquċċa fil-ġogi biex inkun nista' niċċaqlaq aktar faċilment u nkompli bir-rutina tiegħi. Apparti l-Flexis Fortify, għand l-ispiżer issi prodotti oħra Flexis, Flexis Capsules fil-forma ta' pilloli u Flexis Plus għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. We believe that people should be proud to show where they live. We only use experts and trusted contractors to work on our projects, who are also continuously supervised by our dedicated hands-on architect and project manager. We build nicely designed projects on time, using high-quality materials while respecting the neighbors around us. We are Cosmopolitan Developments. I see my dog's strength, his endurance. He is my motivation. I want to do my best for him. Every day I feed him ProPlan's high-quality nutrition. ProPlan, chosen by remarkable owners for their extraordinary dogs. Fl-aħħar, it-tem beda jaqleb u jibda l-istaġun tas-soppa. Is-soppa friska ummi ma, dal-waqt terġa' tibda ssiba fil-ħwienet ewlenin. Soup's so good, everybody wants some. Dreams are born on and off the field. Living room promotion at the FXB showroom in Hull, Ormy. Total Tools. Super on quality, super on price. Total Tool Chest b'97 biċċa għodda għal prezz ta' €270. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. Okay.
To be or not to be? Be what you want to be. Be Benetton. Be Benetton. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura għal-prime time il-lejla qiegħed flimkien mal-mistidna tiegħi Francesca Rizzo. Moment uniku qbattu lil Nelly imqajma imma ħaterġa' torqod naħseb Fran. X'ma lajt terġa' tintefa'. Waqt ir-riklami kien hawn ħossu qamet timbaħ. Qabel ma nkomplu bil-konverzazzjoni ma' Francesca, infakkarkom li flimkien ma' Soap Friski jew Mimma il-ġimgħa d-dieħla ħanniedu kompetizzjoni għalikom it-telespettaturi li ovvjament nixtiequ l-parteċipazzjoni tagħkom u jekk kemm il-darba tipparteċipaw grazzi għas Soap Friski jew Mimma tistgħu toħorġu rebbieħa. Intikom naqaħi l-żejr, għandkom bżonn il-kreattività biex tipparteċipaw f'din il-kompetizzjoni u għandkom bżonn ukoll il-mobile biex tieħdu ritratti. Ngħidilkom iktar dettalji il-ġimgħa d-dieħla. Fran, qabel morna r-riklami, bdejna nsemmu lil Nirvana. Kemm kontu ħbieb? Kontu lkom ħbieb minn meta kontu tfal. Kenna 17-il sena. First year, sixth form. Nirvana qabel ħallitna kitbet ittra li lilek hija xi ħaġa point of reference li ssegwiha b'mod kontinu. Ħanajlek, mux jina bista, ħafna nies, xerjawa, puttinu, fil-birthday taħħa, fil-anniversarju taħħa, titmexxa ħafna. Għaxija itra, vera mill-qalb, imma hemm ħafna points fija li wake-up calls, taf kif li inti xikultant, affarijiet ovvi, affarijiet li huma normali imma xaħati tifakrek fihom. Huwa biss meta inti tkun nasab wasalt lejla ħar li inti tirrealizza li di vera importanti fil-ħajja. L-priorities naħseb jinbidlu. Jinbidlu kompletament. Jinbidlu kompletament. Tul il-biberija tagħkom Nirvana inti tirrakkonta li kienet waħda mill-persuni li l-affarijiet dejjem qaltomlok kif inhuma, anke jekk ma kienux l-affarijiet li rid tisma'. Iva, ħanajdlek. One kienet żbukkata minna, u ġifieri ma tantx kienet iddur mal-xismu. Imma fl-istess ħin dejjem tatni an objective opinion, fim ġifieri qatt ma kienet xi ħaġa parzjali jew xi ħaġa kienet tgħidili kif inhi. Għalmitni ħafna pereżempju kienet tajba ħafna fit-teknika fil-tibat emails dak iż-żmien mhux issa ovvjament dak qed ngħidu way back. Li kien il-bidu. Konna għamilna kors flimkien, konna għamilna kors ismu Style Clinic u kien ifformat qisu fuq 12 ġimgħa fuq moda, fuq kif għandek tapplika l-makeup, kif għandek tagħmel xarek, l-etika, il-kultura, l-istorja, kull ġimgħa kienet tkun differenti. U jiena kreattiva ħafna, ġifieri meta tini il-log biex nagħmel lecture, pereżempju, right, kont fl-element tiegħi. Kif titfan li nibbat email, li nikteb l-affarijiet, minix organizzata pala bniedma. U kienet retta s-seġerat, fimt? Kienet il-rabja miħaj ta' mux hekk, ktibta l-email, għamilta, konna ġajxi ma nafx nuża, kien li mela tallem. Ġiviri, tango, ġiviri għalija li vera, ċertu affarijiet tallimtom sew. Fadlina 30 sekonda biss, Fran, nixtieq nisma' għar-rakkont tiegħek meta inti u Nirvana kontu vera żgħar u tlaqtu lej paċivil mingħajr mettu l-ġenituri. Ma, mela Kif kienu skopri? Konna ma jifimna, għalla ħares jagħmilha tifel tiegħi issa x'noqtlu. Ġifieri, kena 17-il sena, aħna ngħixu l-kappara, kienet raqdet għandi. Għant li għandi għabti ġelata, tara għawnek il-kapara mawx tal-ġelati, għant li fejlek Viktar Viċin, ta' jew San Ġiljan, jew Paċi, għant li menħana jgħek xam, għan morru misċa, u najdek x'namlu. U niftakar l-ġenituri tagħna kontattilhom ma' ħirġaniħu misċa għandur dawra. Ħriġna sa' Region Road, ħriġna subajna hekk. Hitchhiking? Hitchhiking għarax ġen, u billej biex 8 ta' 9 ma kienu xitart ħafna, imma niftakar morna Paċevil, xajna ġelat, kilniħ u ħiċħajna l-ura, najt għara kiku ġranna xaħġa, mur fija mill-lom u l-missir Nirvana l-lanna u l-ġoja ħasra,
il-missieri murġib meknajna Ara x'kien jiġri. Konna ma konna, dak iż-żmien ħanajlek, ma jkollokx Però kien ħażen. żmien differenti wkoll. Kien żmien differenti u ma jkollokx ħażen, inti qatt ma jidħol f'moħħok li ħajġrilek xi ħaġa ħażina. Tajtu hija mort kienet avventura. U kienet oġbitni l-biċċa. Anke b'mod globali, id-dinja kienet kompletament differenti. Kienet differenti, ma kienx hemm daqshekk traffiku, ma kienx hemm dal-ġen, ma nafx, naħseb l-affarijiet kienu differenti, imma xorta ta' ġifieri meta naħseb fiha ġiġi li għamilniha minn għax kienet toqgħod Santa Lucia. Konna ħdejn la Dolorata, hitchhiking għal Paċevel u lura ġifieri minni. Dik naqra rajdi ġen kbir li ngħid. Frank, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi, napprezza li għamilt il-ħin biex tiġi hawnhekk. Ħanibatuk minn hawnhekk b'naqra tomet tajbin għax fil-fatt grazzi għal yoga tiegħek għandna selezzjoni sabiħa ta' tgħid differenti. Tista' tiżomm fil-verżjoni klassika bil-misħun jew nkella tista' tikkrea wkoll verżjonijiet iktar friski billi tagħmilhom iced tea. Grazzi għal Baroness ukoll għandna selezzjoni sabiħa ta' prodotti Baroness għalik biex xorta waħda tgawdi toba tajba u tkun tista' tikkontrolla il-kaloriji u x-xaħmijiet fid-dieta tiegħek. Grazzi ħafna Franceska u l-kumplament tas-serata it-tajba. Lilkom it-telespettaturi ngħidilkom grazzi tal-kontu miegħi l-lejla, grazzi lil Zara li ħadu ħsieb jipprovdu lil ħwejjeġ. Nawguralkom il-kumplament tas-serata it-tajba, però qabel ma nħallikom infakkarkom malajr li għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' Purina Pro Plan. Iċ-ċans tagħkom, insomma mhux tagħkom eżatt, tal-klipu ta' testaqkom li joħorġu rebbieħa. Qed nistenna ritratti tal-klipu ta' testaqkom li jiġu minn għandkom bit-tema lura lejn l-iskola. Użaw il-profil tiegħi ta' Facebook jew nkella Instagram u mbonnici.tv biex tipparteċipaw f'din il-kompetizzjoni. Qed nistenna ir-ritratti minn għandkom. Grazzi, il-lejl tajjeb u niltaqgħu għada saħħa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal If it's cheese, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Esprit. Flexis Fortify, għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.